Bejn kelma oħra nistgħu flimkien noħolqu soċjetà aktar inklusiva, diversa u li taċċetta l-kulħadd. Dan kien kliem is-Segretarju Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg waqt it-tnedija tad-Dizzjonarju Kwier u gwida ta' referenza għal midja bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Lan ta' dan id-dizzjonarju u li jkompli jarraf lill-pubbliku fuq it-terminoloġija li wieħed għandu juża biex bekk ikun żgurat li l-ebda individwu ma jħossu rrappreżentat mod li mhux xieraq. Apparti minn hekk dan id-dizzjonarju jservi bħala għodda ta' għarfien sabiex kemm l-akkademiċi kif ukoll il-pubbliku jkollhom l-opportunità li jkabbru l-għarfien tagħhom. U għaldaqstant ħassejna li sabiex nkunu konxi u rispettużi u biex ma nkomplux nipperpetwaw ċertu diskriminazzjonijiet jew inkella stereotipar li jidħol ma' persuni LGBTIQ, għamilna dan id-dizzjonarju li jservi ta' gwida għal-medja għal kull min jaħdem f'dan is-settur. Is-Segretarju Parlamentari qalet li rapporti fil-medja dwar persuni LGBTIQ+ għandhom jiġu rapportati bl-istess rispett ta' li kieku kienu stejjer oħra mingħajr preġudizzju. Għalhekk dawn iż-żewġ pubblikazzjonijiet se jgħinu fl-impenn favur l-inklusività u l-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem.